Val, voor Larberg weer. De Lachman was net voor Nene Tuno. Men arma had je drie als min. En Tuno afzal in creatoren kolla dan bahar. Bix flimkien jatu merhbal lil poplu ta Venezia. U flimkien zifnu u celebraw fil-jiem tal-karnival. Kuntent u zbiħ ma Nettuno fil-iħ. Kumpanija bil-kostum sezzjonija ta' Raymond Mallija u Tony Busuttil bil-Belt Valletta. Daħla ta' dan il-karru verament sabiħ. Waqt li l-membri tiegħu qegħdin ukoll jallegraw in-nies hawn preżenti proprju f'nofs dan il-misraħ. Dan il-misraħ li għal dawn l-aħħar snin qiegħed jilqa' postu il-Karnival ta' Malta. Karnival li qabel kien isir ukoll iż-żfin tiegħu fil-misraħ il-Main Guard kif hu magħruf iktar il-ġewwa fil-Belt. Din il-kumpanija hawnhekk misraħ il-ħelsin karru verament sabiħ ukoll. Bil-ġdid insellem lilkom telespettaturi ta' Net Television, nisperaw illi dan in-nofs ta' nhar illi permezz ta' din it-trasmissjoni diretta li qegħdin nagħtu hawn minn Pjazza Ħelsin. Il-għajtu għatajjeb, nawguraw illi ikolkom ukoll il-kumplament tal-ġurnata s-sabiħ tajba, ġurnata illi barra li għal karnival, ġiġaħatna ukoll illi jum San Valentino, jum il-maħbubin, u xemmi sbaħ mill-imħabba, mux veru.
Tana e Atitina El Hruċ ta dan il karru Il Hruċ mill-inkloċe raw Waqt il ukoll qegħdin naraw Membri ta' l-istess kumpanija Ikoppi allegraw l-innies hawnhekk Kif ukoll lilkom telespettaturi tagħna